Min din is-sena il-Partit Laburista se jkun qed jagħti lil ħaddiema tiegħu ġurnata leave għal kull festa pubblika li tinserta fit-tmiem il-ġimgħa. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Rendolf De Battista spjega li dan sar blan li jibgħat messaġġ b'saħħtu favur din il-miżura li l-Gvern beda jintroduċi b'mod gradwali minn din is-sena. Ten wara li kienet imwiegħda fil-manifest elettorali l-aqwa żmien ta' pajjiżna. Konna aħna bħala partit illi wedna illi ġala darba nkunu fil-gvern ħanat nibdew b'mod gradwali natu lil poplu il-festi lura li kienu ttieħdu minn gvern nazzjonalista. Ħassejna illi bħala partit għandna nimxu bl-eżempju u natu il-festi kollha. Għaldaqstant madwar 25 ħaddiem tal-Partit Laburista se jingħataw 4 ġranet li oħra. Dan kif din is-sena hemm 4 festi li se jinsertaw fit-tmiem il-ġimgħa. Rendolf De Battista żied li fi żmien meta l-ekonomija tinsab għaddejjem mument b'saħħtu, il-ħaddiem għandu jgawdu wkoll il-frott. U appella sabiex kumpaniji li qegħdin igawdu mill-ekonomija b'saħħitha ta' pajjiżna imexxu bl-eżempju tal-Partit Laburista mal-ħaddiema tagħhom. La nistgħu nagħmlu aħna li niddependu mill-volontarjat, aħna illi għandna ammont ta' ħaddiema illi jaħdmu ta' kuljum u jagħtu qalbhom lil dan il-partit, żgur illi hemm diversi kumpaniji u azzjendi li jistgħu jagħmlu l-istess. Naturalment, aħna nemmnu illi l-ekonomija sejra daqshekk tajjeb, allura il-ħaddiem ħaqqu illi igawdu wkoll minn dan il-frott. L-eżempju tal-Partit Laburista għandu jkun ukoll ta' messaġġ għall-Gvern biex ikompli bid-diskussjonijiet li għandhom iwasslu biex hu wkoll jimplementa din il-miżura mod sħiħ.